Huma 39 il-każi ġodda ta' COVID-19 reġistrati f'pajjiżna fl-aħħar 24 siegħa. Dan ifisser li t-total ta' każi reġistrati sa mill-bidu tal-pandemija issa jammontaw għal 29,966. Ta' filwaqt li l-Ministeru għas-Saħħa ħabbar fuq Facebook li fl-aħħar sigħat ma ġiet rapportata l-ebda fatalità kawża tal-pandemija bl-ammont tal-vittmi bekk jibqa' 409. Minnaħa l-oħra, il-persuni li fl-aħħar 24 siegħa huma meqjusin bħala li fortunatament fiqhom il-virus kienu 52, dan it-total bekk jitla l-28,962 u bil-każi attivi issa jammontaw għal 595. Fl-aħħar ġimgħat il-Gvern ħabbar li dawk il-persuni li kienu pożittivi ma jkollhomx bżonn jagħmlu test ieħor biex ikun ikkonfermati li spiċċa negattiv mill-virus. Għaldaqstant ħafna qed jistaqsu kemm l-ammont ta' persuni li jkunu fiequ huwa verament l-ammont attwali. Ta' filwaqt li skont il-Gvern total ta' persuni li ħadu t-tieni doża tal-vaċċin sas-Sebt ammontaw għal 84,152. Sa dan it-tant kif it-temp issa jibda jisħun u l-jumi jitwal ikomplu l-appelli mill-esperti tas-saħħa biex kulħadd jibqa' attent dan kif diversi reħewla lejn il-bajjiet uħud bl-ewwel qawma tas-sena. L-awtoritajiet tas-saħħa ikomplu jtennu illi anke jekk persuna tkun tlaqmet biż-żewġ dożi tal-vaċċin, xorta għalissa trid tibqa' tirrispetta l-miżuri restrittivi fosthom bl-ilbiss tal-maskra u distanza soċjali.